Intom tafu fejn qegħdin. Tajtkom il-kelma li qegħdin nippreparaw ruħna u mill-ewwel urejnikom illi għandna viżjoni għaliex jien meta nagħtik il-kelma dik il-kelma inwettaqha. Meta ngħidilkom illi se nkunu qegħdin ninvestu biljun euro biex noħolqu 10 setturi ekonomiċi, dak se nkunu qegħdin inwettqoh miegħek u għalik. Dan huwa dak li Bernard Grech irrid għall-pajjiżna, pajjiż li fih kulħadd jista' jikber u jirnexxi, pajjiż fejn l-edukazzjoni u s-saħħa jingħataw priorità, pajjiż fejn ħadd ma jibqa' lura, Partit Nazzjonalista li għandu viżjoni għat-trasport tal-massa effiċjenti u li jkun fil-ħin. U b'investiment ta' 2.8 biljun euro. Illum l-innovazzjoni, it-teknoloġija, id-dinja moderna laqatna biex pajjiżna fil-ħames snin li ġejjin nistgħu natukom trasport tal-massa li jaħdem effiċjenti li jkun fil-ħin ibbażat fuq it-track l-estrem. Fid-diskors tiegħu Bernard Grech fakkar kif wara li għaddew żewġ terzi tal-kampanja elettorali l-Partit Laburista iddeċida li jippubblika l-manifest elettorali tiegħu li huwa biss cover version minn li buzzwords. Kellhom 10 snin fil-gvern. Damu tleġġimat biex ħarġu programm elettorali. Oħlif kliem żbieħ u jlellex ma għandhomx għaliex il-viżjoni tagħhom ma teżistix baqgħet invisibli. Bernard Grech tkellem ukoll dwar id-deċiżjoni tal-awtorità tal-ippjanar li tagħti permess għal blokka enormi ta' appartamenti fit-tarf tas-Sannat ibl-Irdum. Deċiżjoni li turi l-ipokresija tal-Labour dwar l-ambjent u għawdex. Mhux tab xejn illi mhux se jikkopjawu il-proposta tagħna. Illi se nagħtu lura kull sena mill-inqas 50,000 metru kwadru ta' art pubblika lura lill-poplu. Intqal kif pajjiżna għandu Prim Ministru li jrid jieqaf juża l-pandemija għall-konvenjenza tiegħu. Babela spiċċa juża l-pandemija bħala skuża sabiex ma jippubblikax il-kwantijiet tal-partit tiegħu. Tlift kull kredibilità. Fuq dawn ir-regoli tal-COVID tlift il-kredibilità u ma tistax tibqa' tiġġustifika miżuri aktar ibsa minn dawk li hemm f'pajjiżi oħra Ewropej. Gvernġit Nazzjonalista se jwettaqha fasta miżuri li permess tagħhom jagħtu spinta qawwija lill-gażini tal-banda dawk involuti fil-festi, ir-regatta u l-artiġjanat. Bernard Grech qal li pajjiżna rrid jagħżel irrid jibqa' b'xandir nazzjonali maħtuf minn Kastilja. Irrid jagħżel jekk iridx li jibqa' b'istituzzjonijiet li huma estensjoni tas-segretarjati tal-Ministri. Irrid jagħżel jekk iridx Prim Ministru qaċċan għal iktar poter u li jrid oppożizzjoni li tkun inqas effettiva. Jew inkella jagħżel gvern ġdid nazzjonalista li fil-qofol ta' kull deċiżjoni li jieħu hemm biss il-bniedem. L-2022 tista' tkun il-bidu ta' kapitlu ieħor sabiħ għall-pajjiżna. Irridu nibnu fuq dak li sar tajjeb fl-aħħar snin u rridu nsewwu mill-aktar fis dak li wassalna biex pajjiżna daħal fil-lista l-griża u nerġgħu nġibu ir-reputazzjoni lura lil dan il-pajjiż. Dan nistgħu nagħmluh biss bil-ħila tiegħek. Dan nista' nagħmlu biss miegħek. Dan nista' nagħmlu biss jekk int tagħżel lill-Partit Nazzjonalista.